Is-sem ta' triq jintuża minn kulħadd tul ħin kollu, nġorruh fuq il-karta tal-identità u jekk twil jew ikkumplikat daqstat silma jagħmel il-ħajja iktar diffiċli. Għalhekk il-Kumitat tat-Tismija tat-Toroq ġonna u postijiet pubbliċi oħra ħareġ linji gwida fuq l-ismijiet tat-toroq u anke n-numri ta' djar. Il-Kumitat qed jitlob il-Kunsilli Lokali jimplementaw dawn il-bidliet għalkemm kien hemm xi ftit ta' diżappunt għal fatt li laqa maħsuba għal dan il-għan attendew għalija ftit wisq kunsilli lokali minn fost dawk imsejħa. Jeffrey Ellul, segretarju ta' dan il-Kumitat, kellem dwar uħud mill-bidliet ewlenin. Mill-linji gwida, waħda mill-linji gwida, ħanżommu restrizzjoni ta' 40 karattru. Jiġifieri qabel kienu wkoll jissemmew toroq bismijiet twal, u mbagħad beda jiġi riflessu wkoll fuq il-karta tal-identità li l-isem ma jidirx kollu. Allura aħna ddeċidejna li naqsu l-ammont ta' karattri. Lan tal-Kumitatu li l-linji gwida jkunu segwiti minn issa l-qudiem. M'hemmx il-ħsieb li d-deċiżjoni tal-imoddi li forsi wieħed ftit jarhom jagħmlu sens jibdilhom biex iġibhom konformi. Għal xi kultant huwa aktar ta' dwejja meta tibdel dak l-indara. Le, aħna f'tal-antik ma tantx inħobbu nbidlu għax meta tbiddel ħa toħloq inkonvenjenti l dawk ir-residenti. Imma waqt li għedin aħna fil-komitat għedin neqodu ħafna attenti li jismijiet li jkunu daqxejn antipatki jew tqal, għax fl-aħħar mill-aħħar aħna hemmhekk dawk huma identifikazzjoni u tagħlima tfal, hemmhekk iwa qegħdin noqogħdu attenti ħafna. Stefan Bontempo, segretarju parlamentari responsabbli mill-Kunsilli Lokali, kellu appell biex il-Kunsilli Lokali jsegwu l-linji gwida fil-waqt li kien jibes fil-konfront ta' kunsilli lokali li jinjoraw l-ħtiġijiet tar-residenti. Bħal meta jinbidel xi sem ta' triq u l-isem il-ġdid idum biex ikun indikat fuq il-post xhur. Ingħad ukoll li għandhom ikunu preservati ismijiet li jiġdu t-topografija tal-lokal fil-waqt li qed jiġi kkunsidrat li triq li ddur f'kisra ta' 90 grad tingħata isem differenti biex ma jkunx hemm dubju dwar l-isem propju ta' triq.